Fil-programm tagħna u llum erġajna għat-tielet darba, insomma għat-tieni darba, qegħdin 5 nisa. Nilqgħu magħna lil Claire u issa qegħdin 3 minnhom jisimhom Claire. Samma law jienu Larissa. Nara variety. Homna bla immaġinazzjoni ta' xejn kienu. Xej, le. Ma kienx popolari dak iż-żmien, Le, kien popolari ħafna. Le, anzi, fis-sena ta' Claire kienet tajba f'tana ma kienx tanem ħafna. Tanem imma minn tagħna qisu kienet bdiet. meqjusa. Jien ħafna mill-Claires li nafu ma jisam tal-età tagħna. Eżatt. Ġifieri Ma hemm Claire kien hemm boom żgħar kbira. Claire's. Tal-Claires. Insomma, Claire. 80s, Claire tonna l-menu. Biex tagħmilha ċara, biex tagħmilha ċara. ma' Claire. U vera, ġifieri se taqgħat U mhumiex whisky għax dawn mhux qegħdin fil-berri. Iva bilħaq, importanti li ngħidulkom. L-età ma toċ ta' forsi tkun fil-berri. Kelli żballanka jinsabatu għalija l-kors. Rċivejt messaġġ minn Forces Direct għal-kors ukoll. Tħaqt bija. Għaliex il-whisky, għaliex il-whisky fid-dar ma jkomplix bil-Malti xtajt tu age. Jimmatura. Jimmatura biss fil-barrel. Beddija. Proset. Anka tal-Malti għandu bżon nerġammu l-kors. Vera. Isma l-lum ġitta d-daqquqa. U kelli li l-ek jaħasra u kont looking forward għax għandek il-kanzunetti vera għandhom tema Kenna bilanċ profonda. Kenna bilanċ sabiħ fil-programm, imma. Vera. Naħseb imma bħala kantanta, ek nimmaġinak issa mill-li smajtek mhux darba man kiktar. Tati vera importanza kbira, intensi ħafna l-lirika tiegħek intensa. Naħseb aktar mill-intensa id-diski huma kollha riflessjoni ta' dak li nesperjenza jiena f'ħajti. Dak li jgħin imbagħad inqas u ngħix aħjar nipprova naqsmu għax jiena dak li nixtieq nagħmel li ngħin l-umanità tħoss aħjar f'da żmien li ngħixu tipo. Ma nasibx li u segret li żmien li ngħixu naqa' diffiċli biex tħossok kalma u tħoss il-paċi mal-affarijiet inġusti li jiġru. U vera ħafna nies jgħidu li mbagħad finti hi wisq profonda. Tipo, rridilhom jien naf mhux profonda, ma jien naf jekk inkun naf li għaw n-nis imutu fid-dinja jew jien naf tiltaqa' ma' minnu depressed, tiltaqa' ma' minn ma jistax jaffaċċja li hu waħdu. Għaw ħafna emozzjonijiet li naħseb jien huma ġast umani, issa hemm min jagħti kasom u hemm min ġast jibqa' dej su magna, jibqa' dej jinnaf ix-xogħol, pattern bum u qatt ma jagħti kasom mbagħad bum, kanser. Jew jimret, jiżu l-ħajja tagħmilek break u iqaf. Vera. Ġinti jaffettwaw kanka dak li qed jiġri madwarek ħbieb tiegħek pereżempju tieqaf. Naħseb normali, jien naf jekk nara xatt fil-familja tiegħi. Jew xi ħbieb għajbel anke nies li ma nafx. Għalhekk saqsejtek għax inti qed li ssifer ħafna. Ġiet tiltaqa' ma' nies ġodda, jiġri għalhekk f'dak is-sens qed lek jaffettwaw kanka nies forsi li ma tafhomx mhumiex familja tiegħek. Jiena fem xi jiżu 8 snin ilu, kelli ġob normali, studjajt politika soċjali, dejjem jisni bil-passjoni li ngħin lin-nies. Imma fil-fond ta' ġofija kelli vojt kbir. Bdejt ngħid is-sejn suppost biċċa l-università qed naħdem fis-social work, inna fandi dar, maħbuba, għal xi taħħoż dil-ħaġa, ma fil-verità ma kontx qed ngħix kuljum l-affarijiet li vera xtaqt nagħmel, kont qed nagħmelhom fil-free time, jew fil-weekend, u inti Mhux biżejjed. kont qed ngħix naqa' contradiction ta' dak li nemmen, jien nemmen li qegħdin hawn mhux biex imbagħtu biss qegħdin hawn biex ngħixu dak li vera jimlina minn ġewwa. U kont batt tajt kollox, għamilt qisu parti żgħir u kull rigal tajt kollox ġa żammejt xi ritratti u l-kitarra u mort Kalkata. Ma nafx għala, ħassejt li għandi nasal għandi murem f'post fejn hemm ħafna bżonn ta' għajnuna, hemm ħafna volontiera. Jiexet Mother Teresa. U vera, kull ma kelli bżonn nasal għax minn hemmhekk indunajt li dak li għandi bżonn jeġġu fija. Jiena biex ngħin il xi ħadd tisib soluzzjoni għall problemi tiegħu m'għandix bżonn flus, għandi bżonn naħseb. Mort din il-mentalità u anke l-mentalità li tipo jien naf nagħmel ħafna affarijiet, naf nikteb, naf nisma' immur nagħlem dak li naf u nitgħallem il-kumplament li żgur sa qabel l-aħħar nifs li ħanejx ħanibqa' nitgħallem ġifieri għax Kalkata tgħallimt ħafna. Mamma mia, kemm dom tgħix hemm? Jew darba mill-9 xhur, bada ġejt lajt.
U għapost li dejjem nerġammu. Ġverġa ġejt l-ura Malta. Ma ġejtx mill-ewwel Malta, l-ewwel darba jisom kienu mit-sena, ma mhux mit-sena x'damu, mit-sena ħassejtni x'jaħt ħafna minn ġewwa. Ħassejtni li rajt wisq estrem ta' żbuħija u estrem ta' miżerja. U ovvjament il-ħajja fl-opinjoni tiegħi l-inqas naħseb kienet tipprova tallimni li jien persuna ħobb inkun ħafna optimista u dejjem jisni rrid nara s-sabiħ għax inħoss li nies għandhom bżonn jaraw s-sabiħ u jiftakru. Imma kelli bżonn nitgħallem li mhux il-ħajja biss, imma anke l-mewt talmek. Ġifieri anke l-affarijiet. Fil-fatt li anke meta bdejt nisimak speċi tiddeskrivi dak illi qatt, jiena waħda minn dawk in-nies illi rrid kif qed tajt inti rrid il kulħadd ikun pożittiv u nipprova inġib il kulħadd pożittiv. Imma inti għad xi ħaġa l-ewwel għad anke meta tkun għaddej mid-tbatija titħobb dik id-tbatija, x'dik id-tbatija qiegħda f'ħajtek għal xi ħaġa. Titħalli għassi. Ġifieri ma tiġ taħrab midwejja. Għalhekk ħafna nies jgħidu li jiena fejdu li ma daffinti vera profonda, istra. Mhux għax profonda, jmin anzi jiena dejjem qed nipprova nitgħallem inkun aktar kalma, ħalli fiex kien jiġu s-sitwazzjonijiet ibsin. Li dan jiena nara ħanaqra jisna kuljum niltaqgħu mal-ġenna u mal-infen. U tnellihom meta fejquna. Ġifieri kapaċi għamilt snin iddejjaqni l-aggressjoni, iddejjaqni r-rabja. Imma kelli bżonn nagħmel paċi mal-fatt li teżisti dil-ħaġa. U meta tagħmel paċi magħha, mbagħad jisek tibda tgħix il-ħajja aktar aħjar ta'. Għax meta jkollok dak il-negativity u tkun taf how to pass through it, mbagħad jisek aktar milli vera li tkun ġifieri jiena ħafna nies ħafna żmien ilu kien jgħidu li jisek ix-xemx inti llum m'għadhomx jgħiduli hekk biex ma nemminx fid-dawl imma konxja li kuljum hemm il-lejl u hemm il-ġurnata u hija metafora tal-ħajja umanu. Kollha twilidna u kollha ħammutu. Kollha anke aħna speċjalment bħala natura tal-mara. Ikollna ovulation u simbolu tal-ħajja, ikollna menstruation u simbolu tal-mewt. Fil-ħajja, fl-istaġuni, kollox jitwilet, imut, jerġa' jibda. Dik ir-realtà. B'xi mod eżatt. Jiġifieri jiena dik naħseb li vera ċertu affarijiet huma jibsa biex tikkonfrontom minn hemm mod nħossni waħdi. Naf m'għandix relazzjoni, whatever. U kultant ma niflaħiex dil-ħaġa, issa minflok noqgħod nipprova niġġildilha. Aħjar ġnejt okej, dil-ħaġa ma toġobniex imma daw. Issa kun hawn, okej? Fimt aħjar tkun, aħjar tikkonfronta u tagħmel il-paċi. Imma dak iż-żmien li mort inti forsi rajt il-miżerja u l-faqar. Enuk biex taffaċċa iktar daw l-affarijiet. Żiena li jistgħu jiġu fil-ħajja li għamlet li Kalkata li naqisa ommi Kalkata. U li istra meta kont hemmhekk jien ma stajtx nara l-miżerja. Ġifieri nkun bdejt nara, jekk il-mument iltqajt ma' del-mara berba titfal tgħix fit-triq u ħadula l-pozz fejn kien issajjer il-15-il sena u dik il-ġurnata li tqajt ma' ħadula kollha li nfaħħan sajjar. U fl-istess rid tgħidli hekk qed tilab mat-tifla jien ma rajtx miżerja, jien rajt is-saħħa li għandha dil-mara. Allura ovvjament transmettej dik, ġifieri jiena kemm forsi ommi u f'xi oħra qalu l-għallu dik għadha f'ħafna faqar u hekk, jiena kont edha fil-glorja, għax kont edha f'belt ta' 30 miljun persuna, 17 miljun jgħixu fi triq, u għara taħseb li ħatara li ħadd stressjat, ippanikjat, kulħadd irid itik mill-ftit li għandu jekk m'għandhom xejn, dak ix-xejn iridu itwulek. Dik li tallimtu li żbuħija vera hija mneżżam, m'għandix brands, m'għandix affarijiet taġu fik. Li inti tkun vera kontent bli għandek u bli m'għandekx. Hemmhekk hija. Ara ħanamlu programma. Sfortunatament, għandek waħda mis-songs vera partikolari imma hija pjuttost twila, ġifieri nixtiequ nisimgħuha fl-aħħar ta' dan il-programm, allura se jkollna nifqu nitkellmu miegħek, ħatkellimna permezz tal-kanzunetta tiegħek. Nixtieq nirringrazzjak minn qalbi, nirringrazzja l-mużiċisti tiegħek. Eżatt li huma ħbib tiegħek ukoll insellmilhom hawnhekk u ngħidulhom prost. Nawguralkom għal Spanja wkoll. Nawguralkom għal Spanja. Spanja sa titlaq fil-31 ta' Jannar. Ħanitilqu nhar l-erba'. U jien għandi it-tur Night Skin li hu kollu fuq dal-affarijiet li qed nitkellmu Night Skin l-istess jisa l-ġilda li tik il-ħajja b'affarijiet li huma oskuri imma li ssir aktar tender u aktar b'saħħtek.
u li tħalli l-affarijiet li ma joġbukx jitransformaw. Awguri, Claire. Grazzi lilkom Għalik u ħafna. koll għanna Xiva Srigal, nishtiq nirringrazzjak, nishtiq nati l-Larissa u koll, u nirringrazzjak li kont ma Larissa għandek rigal minn għand Marion Mitzi Wellbeing. Għalik għanna, stenna taħna raxtatek, Nourishing, Relaxing Facial and the Use of Spa. Proset, Grazzi. Grazzi, Larissa, kont maħna, vera ħadna pjaċir bik. Stedina, vera ħad pjaċir kif għattilkom. Meta narakom id-dar najt, they're having too much fun. Unemmek, bella ġejt illum. Issa-llum segwejtu inti wkoll. Grazzi. ħafna. Iva, nirringrazzjaw l-sponsors tagħna u nselmulkom u nħallukom fidejn Claire.